Quddiem folla kbira f'Ħażebbuġ, Joseph Muscat beda d-diskors tiegħu billi rrefera għall-aħħar kummenti mxandra illi għaddiet l-eks sindku ta' Taslima u qariba tal-Prim Ministru Joanna Gonzi. Il-mexxej Laburista qal li filwaqt li ħadd ieħor xtaq lill-omm Martin De Bono, mara anzjana, attakk tal-qalb huwa jixtieq lil din il-mara ħafna saħħa u għomor. L-istess kif jixtieq lis-Sinjura Gonzi nnifisha u lill-familja tagħha. Kif jien konvint meta nneħħu l-għamat tal-partiġjanizmu li għal tant snin xekkel lil dan il-pajjiż. Li fil-qalb ta' qalbna ta' soċjalisti, ta' progressivi, ta' insara nixtiequ veru is-saħħa, ir-risq u l-għomor anka lis-Sinjura Gonzi u lill-familja tagħha. Quddiem dawn id-dikjarazzjonijiet joħroġ ċar il-bżonn tal-moviment li qed joħroq il-Partit Laburista. Joseph Muscat jgħid li l-Partit Laburista m'għandu ebda għażla li jpoġġi fil-ġenb l-idea tal-partit kif nafuha u jkun il-qaddej ta' moviment li ser jaqqat lil Maltin u l-Awċin kollha. Tkellem ukoll dwar in-nuqqas ta' riżorsi li għandu l-Gvern li għalkemm għandu Ministru bħal Tonio Fenek li falla f'kull qasam, il-Prim Ministru m'għandux b'min jissostitwih. Dan b'differenza mill-moviment li qed jinħoloq madwar il-Partit Laburista li ser jagħti lil pajjiżna l-aħjar kabinet fl-istorja. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar il-każ ta' korruzzjoni fit-Transport Malta u għamela ċara li l-Partit Laburista mhux ser ikaxkar saqajh fuq il-Whistleblowers Act u li din ser tkun priorità ta' gvern ġdid. Kull min jiġi f'każijiet ta' korruzzjoni politika, ta' persuni fuq net, tal-ħut il-kbir illi jiġi biex jikxef il-ħut il-kbir illi kiel iffanga u ħxin, aħna l dik il-persuna nipproteġuha u l-poplu jieħu lura dak li tteħidlu tul dawn is-snin kollha kemm huma. Kompla jispjega kif il-Partit Nazzjonalista huwa mwaħħal mas-siġġu tal-poter. Semma kif tresqulu każi qudiemu fejn attivisti laburisti ewlenin saħansitra qed jiġu offruti għal nhar is-Sibt appuntamenti għal operazzjonijiet illi ilhom jistennew għalihom is-snin. Dan f'attentat biex ifixklu il-ħidma tal-Partit Laburista. Il-mexxej Laburista qal li Gonzi PN qiegħed iġib ruħu b'dan il-mod qabel elezzjonijiet lokali, aħseb wara xi jkun lest li jagħmel qabel l-elezzjoni ġenerali. Temm jgħid li quddiem dan kollu l-unika soluzzjoni hija ta' vot lil kandidati Laburisti kollha nhar is-Sibt. Tivvutaw jew ma tivvutawx. Jien nhar it-tnejn ħaterġgħu issibuni. U ħaterġgħu issibuni sabiex nisma' minn għandkom il-weġgħat tagħkom. Tagħmlu x'tagħmlu, mhux ħadd isimgħu minn għandi kliem għax inti ma vvutajtx jew inti għamilt hekk, dik hija fil-libertà tiegħek. U kif ikkuntattjajtuni, komplu kkuntattjawni. Min issa sas-Sibt imma iva anke mit-tnejn il-qudiem, għax dak huwa d-dover tiegħi li ħankompli naqdih. Imma jekk għadek qed taħsibha, ftakar illi jekk ħatoħroġ tivvota u jekk toħroġ tivvota lill-Partit Laburista, jekk tiddeċidi li ma tagħmilx dan, l-iktar persuna kuntenta f'Malta u Għawdex tkun Lawrence Gonzi.